Il-Prim-Ministru Joseph Muscat u l-Ministru Conrad Mizzi ċedew għall-pressjoni tal-Oppożizzjoni mexxija minn Adrian D'Elia u rtiraw l-avviż għat-trasferiment tal-art f'San Ġiljan lill-Grupp Korintja. Dan kien konfermat fitra mibgħuta mill-Ministru Conrad Mizzi liċ-Chairperson tal-Kumitat Parlamentari dwar l-Uffiċċju tal-Verifika. Il-Partit Nazzjonalista ilu ġimgħat jitkellem kontra dan id-deal li se jwassal biex art lussuża f'San Ġiljan tingħata lill-privat kważi biex xejn. Mas-sejħa ta' Adrian D'Elia jnaqdu wkoll bosta kunsilli lokali, għaqdiet non-governattivi u sa' ansittra anke korpi kostitwiti. B'kuntrast, il-Prim Ministru Joseph Muscat kien ilu xxur jiddefendi dan id-deal kontroversjali li fi kliem sempliċi kien ifisser li art stmata bejn 700 u 800 miljun tingħata bil-prezz ridikolu ta' 17 miljun. Muscat tant ħareġ u għal dan id-deal li sa' ansittra kien hemm momenti fejn poġġieħ fuq netta d-diskorsi politiċi tiegħu. U flaqa minn dawk li jagħmel fil-każini Laburisti kien ftaħar li dan se jkun deal ta' sitt stilel. Deal li tant kien suċċess illi kellu jiġi rtirat. Sallum l-Oppożizzjoni wisq anqas laqdiet ambjentali ma jafux fih dan id-deal li fassal il-Gvern ta' Muscat. Fil-fatt, sa ftit tal-jiem ilu, meta tlaqa l-Kumitat tal-Ambjent, il-Gvern baqa' jżomm stinat li ma joħroġx id-dettalji tal-Memorandum of Understanding. Fistqalija, il-Partit Nazzjonalista fakkar li l-Oppożizzjoni se tibqa' tisħaq li din l-art pubblika f'żona strateġika tal-pajjiż għandha tibqa' tintuża għal skopijiet turistiċi biex titgawda mill-familji u biex il-ħaddiema jibqgħu jaqilgħu lajxin tagħhom mit-kattir tat-turiżmu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia kemm il-darba stqar li l-Oppożizzjoni mhix se tippermetti lill-Gvern jisraq lill-poplu mill-art pubblika u jagħtiha biex xejn biex igawdu l-ftit. Dawn huma flus li jistgħu jintużaw b'mod taqli fil-housing soċjali, il-pensjonijiet u għal proġetti oħra kapitali li jitaffu l-problemi ta' trasport f'pajjiżna, it-temm tajt l-istqarrija.